għadhom il-passi jidwu tal-istorja f'toroq ta' din beltna u mill-isma f'iswar imħadna l-arti. Beltin hija kanzunetta illi titkellem tirrifletti l-ħajja ta' 20 ta' snin, ta' mijiet ta' snin tal-Belt Valletta, l-belt kapitali ta' pajjiżna. L-olja mitluqa ħolmot, sebħ ta' glorja. Kull xiber sewa biex biddila. Il-kanzunetta Beltin tiċċelebra l-kultura tal-kapitali Maltija permezz tal-mużika u bis-sem ta' uħud mill-artisti ewlenin ta' pajjiżna fosthom George Peresso, Ludwig Gallia u Mary Spiteri. Beltin u liet il-kapitali tal-Maltin. Beltin imma l-ritmu sifnu mlewna lejlu nar. Beltin palazzi u katedrali. Il-kanzunetta li għandha kliem mill-isbaħ tal-poeta magħruf Malti George Peresso ma nkitbitx biex tkun kanzunetta, imma nkitbet f'tema ta' poeżija illi xurilu, forsi aktar minn xurilu, xi sena u nofsilu. Ludwig Gallia kien avviċinani u qalli illi jekk kienx interessani li namlu proġett minn dil poeżija ta' George Peresso u jiena fi ftit minuti għatlu iva din għandha tkun il-kanzunetta l-ewwel, kanzunetta uffiċjali għal Belt Valletta. Tant kienet miktuba partikolarment għal Beltina, n-nies tal-Belt Valletta, komunità tal-Belt Valletta, imma għal ħajja fuq medet kbar ta' snin fil-Belt Valletta illi mill-ewwel rajta u ħlomt illi din għandha tkun il-kanzunetta tal-Maltin lawċin kollha wara kollox għax il-Belt Valletta hija l-kapitali tagħna u llum bi kburija ngħid il-Belt Valletta għandha wkoll il-kanzunetta uffiċjali tagħha Beltin. Palazzi u katedrali sawru l-nalġieħ. Beltin teatri taw l-belt. Mod istantanju ħassejt kobor fil-lirika li kien rifletti 100% dak li dejjem rajt ekku għext fil-Belt Valletta b'mod speċjali fl-aħħar 12 sena li intu timxi, kunx matul il-lejl, kunx matul il-jum ta' filgħodu, kull rokna fil-Belt Valletta titkellem u tkellmek dwar l-istorja tagħha. U hija ispirazzjoni kbira din il-lirika ta' din il-kanzunetta għal dak kollu li għamel il-Belt Valletta, belt tassew unika. Isebħu